Ma jaqta' xejn l-investiment fl-edukazzjoni hekk kif jinsab fi stadji differenti il-bini fuq 5 skejjel ġodda. Investiment miljonarju fl-iskejjel Maltin, miljuni iġġenerati minn ekonomija b'saħħitha li qed tħalli l-frott. Fl-iskola sekondarja ta' Ħadding li tlesta l-bini ta' blokka waħda minn 3 u x-xogħol tirfinar f'dan il-blokk, inkluż l-elettriku u l-kisib beda wkoll. Fil-każ ta' skola primarja ġdida f'Marsa Skala l-awtorità tal-ippjanar diġà ħarġet il-permess u għalhekk il-fondazzjoni għall-iskejjel tagħha qed taħdem fuq it-tender għall-bini ta' din l-iskola. Rigward il-bini ta' skola primarja ġdida f'San Pawl il-Baħar hemm żewġ applikazzjonijiet mal-awtorità tal-ippjanar. Waħda dwar l-iskavar tas-sit li mistennija tinstema' fl-20 ta' April, filwaqt li dwar l-oħra sar l-assessjar tal-impatt ta' traffiku u qed tiddaħħal l-informazzjoni meħtieġa. U f'Għawdex għal skola primarja ġdida fir-Rabat Għawdex ix-xogħol jinsab fl-istadju fejn qed issir l-evalwazzjoni tal-offerti biex jintażel il-perit li sieħu ħsieb il-kostruzzjoni ta' din l-iskola. Minnaħa l-oħra x-xogħol ta' kostruzzjoni ta' skola ġdida f'Ħall-Kirkop issa jinsab lest u jinsab fi stadju avvanzat ix-xogħol tajlu u rfinar. Dan il-gvern jemmen li l-edukazzjoni hija l-pedament tal-iżvilupp individwali, soċjali u ekonomiku u ċavetta tal-mobilità soċjali u tal-aspirazzjoni. U kif imwiegħed fil-manifest elettorali qed ikompli bi programm ta' bini ta' skejjel ġodda u programm ta' modernizzar u tisbieħ biex l-istudenti kollha jkollhom l-aqwa u l-aktar infrastruttura rilevanti għalihom.